Jake Sherry se jkun qed imexxi l-eżekuttiv il-ġdid tal-Għaqda Studenti Demokristjani Maltin, l-SDM, bi 18-il membru għat-terminu li jmiss. Keith Grima u Liam Kassar se jkun qed jgħinuh fil-kargi tagħhom bħala Viċi President u Segretarju Ġenerali. Wara li nħatar l-eżekuttiv, issa tissok tal-ħidma b'diversi kampanji ġodda, filwaqt li l-SDM se tħares il qudiem sabiex tikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji. Bħala eżekuttiv ġdid se jilqgħu kull sfida li se jaffaċċjaw matul is-sena li ġejja, mhux biss f'elezzjonijiet, iżda f'kull ħaġa li tolqot lill-istudenti kemm mod dirett u anke indirettament. L-SDM saħqet illi lesta li kull meta jkun hemm bżonn se tkun il-vuċi tal-istudenti sabiex verament tirrappreżenta u tgħin lil dawk l-istudenti kollha li jkollhom xi diffikultà jew ikunu neqsin minn xi ħaġa jew oħra. Il-ħidma tal-SDM tissokta sabiex bħala għaqda tkompli tissaħħaħ fl-università bil-fiduċja ta' kull student fih dan il-KSU. Apparti minn hekk se jkomplu jaħdmu u jiffukaw fuq l-istituzzjonijiet kollha li qegħdin fihom fosthom l-ITS, l-MCAST, is-Sixth Form Fawdex, il-Junior College u l-Università.